tal-ordinazzjoni episkopali huwa rik ħafna sinjali. Imma hemm żewġ mumenti importanti ħafna f'dan ir-rit. Hemm il-stqarrija l-wirja tal-mandat apostoliku. U anke hemm ukoll it-tqiegħed tal-idejn. Dak huma żewġ affarijiet importanti ħafna f'dan ir-rit tal-ordinazzjoni. U kollox idur miegħu. Hekk il-rit tal-mandat apostoliku huwa dak il-saċerdoti li juri l-isqijiet, l-lajċi u anke l-saċerdoti il-ħatra ta' Monsanton fil-każ tagħna bħala Episcop ta' Għawdex. Imbagħad jinqara dan il-digrit u hemmhekk imbagħad tkompli l-quddiesa. Dan isir wara l-Evanġelu. Wara l-omilija imbagħad jibda r-rit tal-ordinazzjoni. Ir-rit tal-ordinazzjoni jibda bil-liturġija tal-Qaddisin, ovvjament dejjem imdaħla f'ħafna riti tal-ċelebrazzjonijiet li jsiru. Għalfejn, għaliex il-Knisja temmen li aħna bħala komunità Qaddisin tas-sema jingħaqdu flimkien biex jingħaqdu f'talba ħarqana għall-Episcop tagħna sabiex il-mulej u bl-interċessjoni tal-Qaddisin ikunu jinterċedu quddiem il-mulej biex il-mulej jgħin din il-persuna biex taqdi l-ministeru tagħha skont il-qalb tiegħu. Imbagħad hemmhekk isir tqiegħed tal-idejn fi-skiet. Għalfejn? Is-skiet huwa importanti ħafna dan il-mument għaliex l-Ispiritu Santu qiegħed hemmhekk jagħmel l-azzjoni fil-figura tal-Episcop li konsagrant. Imma importanti ħafna hemmhekk huwa s-silenzju, iż-żewġ diakni jżommu l-Evanġelju fuq ras il-kandidat fejn hemmhekk ukoll issir it-talba mbagħad konsagratorja wara l-mument ta' silenzju ta' tqiegħed il-idejn fuq ir-ras il-kandidat imbagħad hemmhekk issir it-talba konsagratorja bil-partiċipanti wkoll taż-żewġ sqijiet konsagranti. Imbagħad wara dan tibda ngħidulhom riti esplikatorji, ġifieri li jfissru jesprimu dawk iż-żewġ mumenti importanti ħafna. Għandna il-dilka ta' żejt fuq ir-ras li tfisser li huwa qed jieħu sehem kif kien isir fl-Antik Testament, is-saċerdoti, s-slaten u anke il-profeti jiġu jibdluka biż-żejt. U anke dan l-Episcop huwa konsagrat tal-mulej, huwa mogħti għas-servizz tal-mulej. Imbagħad wara jiġi mogħti l-Evanġelu għaliex huwa msejjaħ sabiex jaqdi l-Ministeru għad-dawl tal-Evanġelu, jwassal lill-poplu biex jaraf il-kelma tal-Alla u jgħix il-kelma. U qabel ukoll kien hemm ukoll qabel ma jibda dan il-mument, kien hemm ukoll mument importanti ħafna fejn isir dialogu bejn l-Episcop u l-kandidat fejn jistqar u ħajkun lest fidej l-rusa tiegħu fil-każ id-Diċessi ta' Għawdex. Wara dan imbagħad ikun hemm is-senji episkopali. Li huma dawn is-senji episkopali? Għandna l-ewwel waħda il-ċurket fost oħrajn li huwa sinjal ta' fedeltà, sinjal ta' fidi, sinjal li hu maqut mal-rusa tiegħu fil-każ hija l-poplu tal-Alla fil-Diċessi ta' Għawdex. Imbagħad tingħata lilu il-mitra, il-mitra hija sinjal tal-qdusija, huwa il-missjoni tiegħu huwa li jitqaddes ukoll lill-poplu għafdajt fideh. Imbagħad ukoll jingħatalu l-bakru. L-bakru jfisser sinjal ta' treġija, sinjal ta' raj ta' din id-diċessi ta' dawn il-poplu għafdajt fideh. U imbagħad fl-aħħar ikun hemm loti tas-sedja. L-Episcop jiġi akkumpanjat minn dawk iż-żewġ saċerdoti fuq is-sedja biex jfisser li huwa li mgħallem u r-raj. Sewa li mgħallem li iwassal il-kelma ta' Kristu, iwassal il-kelma tal-Knisja u r-raj li jreġġi jmexxi il-merħla f'dati fideh. U sa ċertu punt dan il-ċelebrazzjoni hawnhekk ta' dan ir-rit tal-ordinazzjoni tingħalaq bil-sinjal tal-paċi. L-Episcop wara jsir applaws importanti ħafna hawnhekk ta' approvazzjoni min-naħa tal-saċerdoti, sqijiet u poplu meta l-Episcop jpoġġi bil-qiegħda fuq is-sedja, imbagħad wara l-isqijiet kollha, speċjalment l-isqijiet konsagranti jagħtuh is-sinjal tal-paċi. U hemmhekk jispiċċa sa ċertu punt il-rit tal-ordinazzjoni. Jitkompla kif biex imbagħad flok l-Episcop konsagrant
l-isqof konsagrat jieħu post l-isqof konsagrant. U hemmhekk tkompli l-Ewkaristija sal-aħħar u fl-aħħar imbagħad l-isqof idur fost il-poplu li jafdaħt fideħ u jagħtihom l-ewwel darba il-barka apostolika tiegħu.